Se naqdu issa mal-Indja, fejn hemmhekk hemm Nicolette u Johan, u daw qegħdin Johan, u daw qegħdin ma' żewġ titfal. Din Nicolette telat l-Indja biex mela l-ewwel adottaw, iju raġel tagħha adottaw mill-Indja tifla. Ġiet Malta kienet f'Xarabank ukoll kienu f'Xarabank, u mbagħad reġgħu telgħu għat-tieni tifla. U kif kienu hemmhekk, weħlu hemmhekk minħabba din il-problema. Insellimlek Nicolette u Johan, mela intom qegħdin hemm jiġifieri u x'hekk ispjega li ftit Nicolette ġara. Aħna qegħdin l-Indja, ġejna biex niffinalizzaw l-adoption tat-tieni tifla tagħna. U meta ġejna ovvjament id-dinja kienet għadha fi stat kalm u xintawna l-kustodju tat-tifla wara 4 ijiem beda Inqalaq kollox. Ġifieri intom issa, mela intom ġifieri ħanispjegaw in-nies, ġifieri intom kellkom it-tifla l-ewwel waħda li adottajtu magħkom u tawkom it-tieni tifla. Issa intom kellkom għażla. Għax din interessanti, u xek, l-għażla x'kienet, Nicolette? Fiftet kliem kienet jew nerġgħu nieħdu t-tifla fl-istitut minn fejn ġiet u ninżlu Malta malajr, jew kif konna familja flimkien nibqgħu familja flimkien. U intom għażiltu li tibqgħu hemm jiġifieri, għax ovvja ma ridtux naħseb illi titilqu lil dik it-tifla li issa kienet magħkom mhux hekk? U tibbondja miegħek u terġa' toħodha lura, hija kif rawis. U ddeċidejna li nibqgħu hawn. U qegħdin hemm ġo lukanda, ġo l-kamra, u ma nistax toħorġu bil-kamra u x'hekk. Għax il-lukanda magħluqa ġifieri mhux ma nistgħux noħorġu mill-kamra, ġo l-kamra, ġibulna nieklu. Iġibulkom wara l-bib li kellu. Ġibulna l-ikel. Isna 4 ġrieden ġo gaġġat nistajjilna. Flima belt qegħdin, Peppi, flima belt qegħdin Nicolette. Ġo Delhi. Delhi. New Delhi. Iviri intom qegħdin 5 sigħat qabilna. 3 sigħat u nofs. 3 sigħat u nofs, iviri. Aħna hawnhekk qrib id-9 u nofs, hemmhekk x'enu is-sija ta' filgħodu. Iviri l-ewwel nirringrazzjawkom li għadtum qajmin sas-sija ta' filgħodu biex isselmuna u tkellmuna, ma jiena nixtieq u anke nuri l-apprezzament personalità ta' dan il-ġest tagħkom li ddeċidejtu b'sagrifiċċju mużżar li tibqgħu familja. Mhux hekk iddeċidejtu tibqgħu hemm, mhux tħallu din it-tifla li intom iddeċidejtu tadottaw, hemmhekk imma qegħdin hemm familja. Jiena nawguralkom bħalissa l-Indja sa fejn fien qiegħda strict lockdown, mhux veru. Ma tistgħux toħorġu intom? Laqas tgħid toħroġ naqra fit-triq, ma tistax. U fil-fatt tal-ekwa jinnawx, peress li hawn lockdown l-uffiċċji kollha magħluqin. Allura l-karti li qed fadalihom irġu għadhom. Per eżempju, laqas jistgħu joħorġu jixxu toys għat-tfal. Le, kollox magħluq kollox immaġinawha di. Kollox magħluq. Għandek biljun persuna under lockdown. Ekku. Laqas jistgħu joħorġu jiklu xi ħaġa jew. Peppi aħna nalfejn nirringrazzjaw l-Alla fuq dil-ħaġa ta' għax la ħaġa qed issir baqal kbir u bċertu verament għal kbir. Ma jiena nixtieq għax qegħdin f'kollegament, nirringrazzjawhom tas-sagrifiċċju li għamlu biex ikellmuna, imma anke jiena nieħu l-opportunità biex nirringrazzjakom. Ir-raġel x'ismu? Inti Nicolette. Johan. Johan. Isma' tfal x'isimhom? Lea May, il-kbira u s-żgħira Franċeska. Kemm għandhom żmien? Il-kbira għandha 3 snin u s-żgħira għandha sena. Sena, Franċeska għal-mama tagħha. Nawguralkom un berikkom, ulidi. Mela, tal-aħħar kellhom ħafna għajnuna u xek minn Malta, Nicolette. Grazzjaw il-High Commissioner Mr. Sigmund Borges vera kien ta' għajnuna kbira għalina. U l-Dr. Michael Falzol, Ministru tal-Familja, u Sur Matthew Vella, mis-Central Authority, u anka il-Mr. Evaris Bartolo, il-Ministru tal-Affarijiet Barrani. U ultimately l-Aġenzija tagħmel il-Debbie Wilshire li ovvjament kull adoption tagħna dejjem sibnihom ta' għajnuna kbira u ta' sosten ħafna lili. Ok, nirringrazzjawkom, nixtieq ngħidilkom għandhom mhux ma narawkom, imma ovvjament ma nafux daw. Kulli nagħmlu li hemm bżonn. Anke ħabba tfal u tagħmel li hemm bżonn. Ekku, ġieli ma nafux meta se nirringrazzjawkom u nselmukom.